Għat-tieni xahar konsekuttiv Malta irreġistrat rata ta' qatt ta' 5.7%. Din hija l-inqas rata ta' qatt minn kemm ilha tinżamm l-istatistika dwar pajjiżna mill-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Dan huwa d-9 xahar konsekuttiv li fih pajjiżna kellu tnaqqis fir-rata tal-qatt. Riżultat ta' hekk pajjiżna baqa' bit-tielet l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-qatt huwa inqas minn Malta fl-Awstrija u l-Ġermanja biss. U f'dawn l-aħħar 9 xhur il-qatt f'pajjiżna naqas bi kważi punt perċentwali. Ir-rata medja ta' qatt fi 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea hija ta' 10.2%, filwaqt li fiż-żona euro hi ta' 11.5%. Skont il-Eurostat minn Ottubru l-hawn in-numru ta' nies ifittxu x-xogħol f'Malta naqas b'aktar minn 2000 persuna. Ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ baqgħet relattivament baxxa, tant li l-ħames l-inqas fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Ta' min ifakkar li sa ftit xhur ilu esponenti ewlenin tal-Oppożizzjoni kienu qed ibassru li Malta kienet qed taffaċċja kriżi fil-qasam tal-impjiegi, tant li kienu bassru li r-rata tal-qatt f'Malta kienet dalwaqt se tilħaq 8%. Min barra li Malta għandha t-tielet l-inqas rata ta' qatt, fil-jumejn li għaddew statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u mill-Kummissjoni Ewropea uriet kif Malta għandha t-tieni l-aqwa rata ta' tkabbir ekonomiku u l-aqwa livell ta' konfidenza ekonomika fost l-azzjendi u l-konsumaturi.